Helena Dalli qatt ma qalet waw Malta. Jidher li l-diskors ikun differenti ħafna meta nkunu Brussell, mhux ħaġa li tbiddel il-perspettiva tal-persuna meta nkunu fil-Parlament Ewropew. Forsi L-ewwel darba ġrat. forsi qed tirreferi għal meta Tonio Borg qal li m'għandu xejn. Qed nirreferi għal Helena Dalli meta qalet li kienet tagħmel affarijiet differenti. Meta hu Malta, anke meta kellha ċans tivvota fuq din kwestjoni, issapportjat il-Konrad Mizzi, issapportjat il-Jkompli, issapportjat il-take li ħadd inti fuq din il-ħaġa. Tatini ċans wieġeb? Forsi qed tirreferi. Helena Dalli. Forsi qed tirreferi għal Tonio Borg. Qed nirreferi għalek, Prim Ministru qed nirreferi għal Helena Dalli. Tatini ċans wieġeb. Ħawwieġeb inti saqsi li trid inti, jien wieġeb kif irrid jien jekk jogħġbok. Mela, forsi qed tirreferi għal Tonio Borg meta kien qal quddiem il-Parlament Ewropew li m'għandux problema li jkun kummissarju f'qasam li għandu x'jaqsam mal-abort meta hawn Malta qatt ma għalek. It-tieni punt qed tikkonferma li kemm il-Partit Nazzjonalista jgħid ħaġa u jagħmel oħra. Qed tikkonferma li kif anke matul il-hearing il-Partit Nazzjonalista kien kontra Helena Dalli minkejja li Adrian Dalija qal li ħajkun favur. Grazzi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.